Eccellenza President ta' Malta, Dr. Luis Gallia, eżis membri ta' l-Akkademja, raba u ħbieb. Nistgħu ngħidu b'wiċċna minn quddiem li dan il-premju għajjem ħafna interess mhux biss fost l-imsieħba tal-Akkademja tal-Malti, imma wkoll mal-pubbliku li jkun qed isegwi mill-qrib ġrajiet li jorbtu u jolqtu lill-ilsiem Malti. Bla dubju ta' xejn, parti kbira mis-suċċess li kiseb dan l-onur huwa l-fatt li ingħata l-appoġġ sħiħ mill-ogħla awtorità ta' pajjiżna hekk li l-investitura qed issir taħt il-patroċinju distint tal-eċċellenza tagħha l-President ta' Malta fid-dar uffiċjali tagħha. Hija tassew ħaġa xierqa li aħna bħala Maltin nieħdu ħsieb infakru u niċċelebraw lil dawk kollha li ħadmu b'risq l-identità tagħna. Min b'mod u min bieħor, imma fuq kollox dawk li jaħdmu fis-sikta ta' darhom, mitfunin qalb il-kodba, mitlufin fir-riċerka biex dejjem jikxfulna s-seħer tal-sienna u eruqna. Fl-imoddi mhux l-ewwel darba li nsejna nagħmlu l-kontijiet tagħna ma' dawk il-patriotti li ħadmu u stinkaw għal ġensna. U kien biss bis-saħħa ta' dawk il-ftit toddhom fuq is-swaba ta' id waħda illi żammew il-fjamma taqbad u d-dawl għaddewh lil ta' warahom biex illum għandna mhux biss il-monumenti ta' dawn il-qalbina illi fi żmienhom nieshom ma femuhomx, imma għandna wkoll il-kutba tagħhom u riċerka ma taqta' xejn fuq ħidmithom. Ix-xewqa tagħna għal daqstant tibqa' li fl-14 ta' Novembru ta' kull sena, jum l-Akkademja tal-Malti, tingħata l-Midalja tad-Deheb ġieħ l-Akkademja tal-Malti lil min ikun iddistingwa ruħu b'ħidmietu għall-iżvilupp tal-ilsiem Malti u l-letteratura Maltija. Ħidma li tkun għaddiet mill-arbil taż-żmien tat il-frott u li minna pajjiżna jkun stana bil-saħħa tar-rieda u l-impenn sħiħ tiegħu u forsi anke kontra il-kurrent ta' żmienu. Kif tafu is-sena li għaddiet onorajna lil Professur Oliver Friġġieri b'dan il-ġieħ tant mistħoq għall-ħidma li wettaq tul ħajtu kollha b'sagrifiċċju, b'imħabba, bżelu għal art welidu. 4 ilu stajna mill-ġdid naraw bajnejna u nisimgħu b'widnejna il-ġmiel tal-sienna fidejn dan li mallem kbir tal-kelma Maltija waqt l-oratorju Pawlu ta' Malta fl-okkażjoni tal-1950 anniversarju mill-martirju ta' San Pawl. Bħal dejjem il-poplu ġibih ġaru biex jerġa' jisma' l-versi kif jaf isensilhom Oliver Friġġieri imlewna bil-mużika ta' Maestro Charles Camilleri. Il-katedral tal-Imdina kien mimli daqs bajda, kulħadd imsaħħar jisma' l-orkestra fil-armonika ta' Malta teżegwixxi l-oratorju li instema' l-ewwel darba 32 sena ilu. Nittamaw li b'okkażjoni bħal din inkunu qed inħallsu xi ftit mid-dejn illi għandna magħkom, intom li taħdmu fi skiet u terqu fejn ħaddieħor aktarx li qatt ma joħlom li se jirfes f'ħajtu kollha. Huwa ġest ċkejken li nittamaw li jsarraf mhux biss bħala rat ta' ħajr għal ħidma li l-persuna tkun għamlet fl-għexieren ta' ħajjita, imma jiswa wkoll biex jagħmel kuraġġ liż-żgħażagħ tagħna biex jissuktaw fl-istudju tagħhom b'mod speċjali dawk li qed jinvestu ħinhom fil-kultura ta' ġensna, fil-sienna u fil-letteratura li llum nistgħu niftaħru li għandna u nkunu kburin biha. Kif issirna s-sena li għaddiet, nerġgħu intennu kliemna. Aħna llum nemmnu li l-ħsieb ta' missirijietna twettaq bisħieħ, imma jidrilna li għad fadal ħafna xi jsir biex il-ħolma li ħolhom vassalli tixxettel fil-qlub tal-Maltin kollha u twarrat ta' bilħaq fl-imħuħ ta' wliedna. Għaldaqstant nemmnu bisħieħ li l-premju ta' din is-sena se jkun qed jagħti sinjal ieħor ta' apprezzament u fiduċja sieħa lil dawk li taw semhom biex vassalli mhux biss ma jintesix imma fuq kollox jingħata widen. Jalla dak id-dawl li tkebbes f'missier l-ilsiem Malti ikompli jdawwalna biex ġensna jibqa' jħabbrek u joss dan il-wirt tant tażid
li kif jgħid il-poeta bih aħna Maltin sewwa. Eċċellenza, eżis mistednin. F'dawn il-ftit minuti li ġejjin se nkunu qed nagħtu ħarsa lejn il-ħidma li għamlet l-Akkademja tal-Malti matul dawn l-aħħar snin. Sa mit-twaqqif tagħha 90 sena ilu, l-Akkademja tal-Malti bdiet toħroġ rivista speċjalizzata fuq il-sienna. L-eqdem waħda f'pajjiżna li baqgħet toħroġ sena wara sena. Tul is-snin sar żvilupp kbir fiha. Illum hija infittxija ħafna mir-riċerkaturi u l-istudjużi tal-lingwistika u l-letteratura Maltija. U hija mistennija minn kittieba stabbiliti u oħrajn ġodda li jkunu jridu jippubblikaw ix-xogħlijiet letterari oriġinali tagħhom fiha. Barra r-rivista Il-Malti, l-Akkademja tippubblika minn żmien għal żmien ħarġiet speċjali. Hekk għamlet biż-żewġ kotba li ħarġet fuq il-poetessa Dorin Mikallef, wieħed bil-poeżiji kollha tagħha u liħor bi-studji fuqha, frott konferenza li saret f'ġieħa feluq l-10 snin minn mewta. Hekk ġara wkoll ftit snin ilu fuq ir-riċerkatur Minsi Giuseppe Gatt. Fi żmien li ġej, l-Akkademja se tkun qed tippubblika wkoll ktieb b'aktar minn 20 studji ġdid fuq Vassalli, frott żewġ konferenzi akkademiċi li għamlet dan l-aħħar biex tfakkar il-250 anniversarju minn twelidu. L-Akkademja ma toħroġ il-pubblikazzjonijiet hi biss, imma fejn tista' tgħin lill-kittieba u studjużi tal-Malti fit-tnedijiet ta' xogħlijiet ġodda importanti fuq il-sienna. Hekk għamlet ngħidu aħna mal-Maestro Dominic Gallia, meta ħareġ CDs poeżiji mużikati ta' wħud mill-aqwa poeti Maltin ta' żmienna. Hekk għamlet ukoll bl-aħħar ktieb fuq Vassalli li ħareġ il-Monsinjur Lawrence Kahija. Ta' min isemmi li dakinhar ukoll l-Akkademja ippreżentat il-prospett għall-Assoċjazzjoni tal-Leksikon ta' Vassalli li ħalset ir-restawr tiegħu. Ftit snin qabel l-Akkademja kienet ħalset ukoll ir-restawr tal-Kantilena, l-ewwel poeżija bil-Malti li nkitbet 500 sena ilu. L-Akkademja tal-Malti illum imsieħba mal-European Writers Congress komplit torganizza numru ta' attivitajiet uħud biex jippromuovu l-Malti u oħrajn biex jifandinu l-istudju fuqu. Fost dawn insibu sensiela ta' programmi radjufoniċi bil-parteċipazzjoni ta' il-fuq minn 50 awtur, iċ-ċelebrazzjonijiet kull sena ta' Jum Dunkarm, attivitajiet edukattivi bħal dik meta laqqet studenti tas sekondarja ma' 4 kittieba Maltin waqt il-Festival tal-Ktieb, u aktar taħdidiet akademiċi fosthom 2 fuq De Soldanis, oħra fuq l-assedju l-kbir mill-perspettiva tal-kittieba Maltin, 2 taħdidiet fuq il-Kantilena feluq il-50 sena mis-sejba tagħha, serata feluq il-50 sena mill-moviment Awmin letterarju u seminar ftit ġimgħat ilu fuq is-sessiżmu fil-lingwa Maltija. Sikwit għal dawn l-attivitajiet l-Akkademja ssieħbet ma' entitajiet oħrajn bħalma huma l-Heritage Malta, il-Kunsill Nazzjonali tal-Isin Malti, l-Università u l-Uffiċċju tal-President ta' Malta. L-Akkademja tal-Malti bħalissa għaddejja bi proġetti sbieħ oħrajn fuq il-sienna. Ma nistgħux insemmuhom kollha hawnhekk. Imma ma jistax jonqos li la darba l-lejla ninsabu fil-Palazz tal-President insemmu it-twaqqif ftit xhur ilu tal-Librerija tal-Malti f'dan l-istess palazz, imsemmija għal-mibki President ta' Repubblika il-poeta Anton Buttigieg. Il-ħidma tal-Akkademja dejjem għaddejja, mhux biss kif rajna fl-organizzazzjoni ta' proġetti li jinvolvu ħafna nies, imma wkoll fid-diskussjoni attiva fuq il-ġejjieni tal-sienna u fuq kollox fit-tħeġġiġ tagħha lill-Istat biex jagħmel aktar ħalli jassigura li l-Malti jibqa' ħaj u b'saħħtu fil-ġenerazzjonijiet li ġejjin. Nixtiequ ntemmu din it-taħdita tagħna billi nsellmu l-memorji ta' 3 ħaddiema ħabbrika tal-Malti. Ix-xandara Susan Malvejni, li flimkien magħha xandarna sensiela ta' programmi tal-Malti, il-poeta Mario Bezzina u r-riċerkatur Carmenu Bonavija, membru anzjan tal-Akkademja li jagħmel snin twal jirriċerka fuq Vassalli. Barra minn hekk, fisem il-Kunsill tal-Akkademja tal-Malti u l-imseħbin tagħha, nixtiequ nroddu ħajr minn qalbna lil membri li jsibu l-ħin jaħdmu b'mod volontarju fil-Kunsilli tal-Akkademja tal-Malti. U b'mod speċjali lis-Sur Joe Borg. Grazzi.
naħdimx, xogħol mhux infittex u impjieg m'għandix. Għax ħin ma nsibx, imma hemm min li ma jifhimnix. Ma nieqaf qatt imma l-xogħol m'hemmx ħlas, x'nilbes hawn ġew lanqas biss nagħti każ. Mal-mejda l-aħħar li npoġġi nkun jien, imma nitaxxaq narana flimkien. Ma nkerker qatt inlest il-qadim minn qalbi kuljum. Ma nafx ħin bdejt wis anqas naf kemm fadalli indum. Psikoloġija jien qatt ma studjajt, biss meta mdejja issibni warajk. ċertifikat ta' tabiba m'għandix, biss meta timrat tarani ndur bik. Jien ma naħdimx imma ma nieqaf qatt, festi m'għandix lanqas issibtu l-ħadd. M'għandix karriera x'ħaddan l-irwol, jien ma naħdimx imma nagħmel elf xogħol. Jien ma naħdimx imma kollox nagħtik, jekk ma jien xejn jiena kollox għalik. Bejn dal-ħitan ngħix għalik u għażar, jien ma naħdimx għax jien mara tad-dar. Li f'mandi qatt nibqa' għaddejja marida u minix. Jekk bla aptit qatt ma nistrajkja x'union m'għandix. Bonus m'għandix u ma nipprotestax, qatt ma navvanza biss ma jimpurtax. Xogħli bla ebda kundizzjonijiet, u jekk għajjejt nibqa' dejja fiskiet. Jien ma naħdimx imma ma nieqaf qatt, festi m'għandix lanqas issibtu l-ħadd. M'għandix karriera x'ħaddan l-irwol, jien ma naħdimx imma nagħmel elf xogħol. Jien ma naħdimx imma kollox nagħtik, jekk ma jien xejn jiena kollox għalik. Bejn dal-ħitan ngħix għalik u għażar, jien ma naħdimx għax jien mara tad-dar. Jien ma naħdimx imma nixtieq li tapprezzawni aħjar. Ma jimpurtax l-aqwa li naf illi tinsabu kontenti ftit dar. Illum iltqajna hawn biex nagħtu premju. Xi wħud jistgħu forsi isaqsu għal għandhom jingħataw il-premijiet. Fl-istampa barranija kemm il-darba qrajt artikli f'rivisti letterarji u anki f'gazzetti ta' ċerta portata li l-kunċett innifsu ta' premjazzjoni huwa diskutibbli. Jekk mhux addirittura barra mill-loku. Kien hemm pereżempju min sejjaħ il-ħaġa kunċett elitist. Richard Flanagan, kritiku Awstraljan, saħansitra qal li l-prassi tirrifletti mentalità borgiża. Issa, jekk l-Akkademja qed tippremja nies li fl-opinjoni tagħha ħaqhom jiġu rikonoxxuti, ifisser li ma taqbilx ma dawn il-pożizzjonijiet insejħilhom jien estremi. L-Akkademja mhijiex xirka politika, m'għandix aġendi ideoloġiċi, la fil-beraħ u inqas fil-magħluq. L-Akkademja hija interessata biss fil-promozzjoni u l-kultivazzjoni tal-ilsiem Malti u l-letteratura Maltija. L-Akkademja b'mod trasparenti u miftuħ għandha mekkaniżmu serju li wassal għall-għażla ta' persuna li b'mod jew ieħor tat kontribut siewi, anzi ngħid jiena imprezzabbli fil-kamp tal-Malti.
L-Akkademja temmen li min ħadem għandu jiġi apprezzat, onorat u allura ippremjat. Għalhekk jeżisti il-premju ġieħ l-Akkademja. Issa qabel ma inħabbru ir-rebbieħ, nixtieq ngħidilkom xi ħaġa żgħira fuq din il-proċedura li semmejt, din il-proċedura li jiena sejħetla serja u trasparenti. L-Akkademja tagħti ċans lill-membri tagħha biex jissottomettu in-nominazzjonijiet biex minnhom aħna nkunu nafu lil min jixtiequ li jingħata dan il-premju. U mbagħad l-istess Akkademja taħtar kumitat ta' 3 min nies li igwidati minn dawn in-nominazzjonijiet jaslu biex jażlu ir-rebbieħ. Fil-fatt nistieden ħdejja iż-żewġ membri l-oħra li kienu miegħi fil-kumitat, għax il-kumitat jikkonsisti minni bħala President attwali tal-Akkademja tal-Malti, imma miegħi fil-kumitat kelli lill-professur Joe Friġġieri, jekk jagħtaw nitolbu jitla' ħdejja. Il-professur Joe Friġġieri huwa il-President attwali tal-Kunsill tal-Ilsim Malti, kif ukoll lil-Dr. Bernard Bikallef, nara hawnhekk, li huwa bħalissa il-kap tad-Dipartiment tal-Malti fi ħdan l-Università ta' Malta. Bernard, jekk jogħġbok. Il-professur Friġġieri naħseb li ma ġiex. OK, ma ġara xejn. Bi pjaċir kbir inħabbar li r-rebbieħ ta' din is-sena tal-midalja ġieħ l-Akkademja huwa Monsinjur Lawrence Kakija. Biex jieraq qabel ma ssir l-investitura, se ngħid xi ħaġa fuq il-karriera u l-kurrikulu tiegħu biex għax hekk jidhirli li għandu jsir fiċ-ċirkostanza, biex nagħti anke ħiel biografiku kif inhu neċessarju. Monsinjur Lawrence Kakija twieled ħaż-Żebbuġ fl-1932 u rċieva l-edukazzjoni tiegħu fil-Liċeo tal-Ħamrun u anke tal-Belt u aktar tard fl-Università ta' Malta, minn fejn kiseb il-liċenzjat fit-teoloġija. Ħal qudiesa fl-1956. Beda id-dmirijiet pastorali tiegħu bħala kappillan l-ewwel il-Gudja bejn l-1959 u l-1963 u aktar tard bħala arċipriet f'Ħaż-Żebbuġ bejn l-1963 u l-1983. Mbagħad fl-1984 inħatar membru tat-Tribunal ta' Żwiġijiet. Kariga li baqa' jżomm għal 22 sena sħaħ, sewwa sew sas-sena 2006. Fl-1994 ingħata t-titlu ta' Monsinjur bħala membru tal-Kapitlu tal-Katedral. Illum huwa rtirat fid-Dar tal-Kleru fejn daħal 16-il sena ilu. Bħala President tas-Soċjetà Christus Rex, Monsinjur Kakija kien wieħed mill-fundaturi tar-rivista Pastor u għal bosta żmien serva fil-bord editorjali tiegħu. Is-sem tiegħu f'din ir-rivista ħeġġitu jidħol aktar fil-fond fl-istudji teoloġiċi. B'neċessità jkolli ngħid. Ta' semu wkoll fil-qasam tax-xandir. Fil-fatt kien involut f'diversi serje ta' programmi reliġjużi fuq Radio Malta u wara anki fuq l-RTK. Wara li reżenja minn arċipriet ta' Ħaż-Żebbuġ, daħal fil-fraternità ta' Charles de Foucault u beda jieħu ħsieb ir-rivista tal-istess fraternità. Tajjeb ukoll ngħidu li fl-1996 il-Gvern Malti onora lil Monsinjur Kakija bħala ħatru fil-fatt membru tal-Ordni tal-Mertu għax-xogħol li huwa wettaq bries l-Ilsim Malti. Issa kif xieraq nitkellmu fuq il-ħidma sfiqa ta' Monsinjur Kakija fil-kamp lingwistiku u letterarju. Ma setax jonqos li bħala Żebbuġi jinteressa ruħu fil-ħajja u x-xogħol ta' Duncan Msajla u Mikiel Anton Vassalli.
Żebbuġin bħalu wara kollox. Fuq il-poeta nazzjonali ħareġ 3 kotba. Dunkarm, il-poeta nazzjonali, antoloġija ikkummentata 1999. Dunkarm, il-ħajja tal-poeta nazzjonali 2011. U anke Dunkarm bħala Assis 2013. Anke fuq Vassalli ħareġ 3 kotba. Daw kienu Mikel Anton Vassalli ħajtu fil-qosor 1988, traduzzjoni ta' il-Grammatika Melitensis ta' Mikel Anton Vassalli 1996 u kif rajtu anki fil-preżentazzjoni ta' qabli edizzjoni tal-Lexikon jew Dizzjonarju Malti Latin Taljan dan ħareġ appuntu s-sena l-oħra fl-2016. Studji oħra li jmissu b'xi mod jew ieħor mal-sin Malti jinkludu il-verb fil-Malti, studju dwar il-forom 1984, grammatika ġdida tal-Malti 1994, l-ilsim Malti il-bieraħ u llum 1994 ukoll, edizzjoni tal-ewwel dizzjonarju Malti tal-Kavallier Tesan 1999, ħabbew l-ilsim Malti fis-sena 2000 u anki il-ktieb ilsna semitiċi li ħareġ ftit wara. Kif wieħed jista' jobsor, Monsinjur Kakija tana wkoll diversi kotba oħra ta' natura reliġjuża. Dawn jinkludu missieriet il-Knisja 1997, il-Bibja bħala letteratura 2001 u l-istorja tal-kotba mqazza maqlubin għal Malti 2013. Ta' min jgħid ukoll li fl-1991 kien ittraduċa il-kantiku spiritwali ta' San Ġwan tas-Salib. Meta morna narawh fid-dar tal-kleru għalinna li l-aħħar xogħol tiegħu huwa il-konċilji ekumeniċi li huwa pubblikazzjoni ta' dis-sena stess. Fid-dawl ta' dan kollu li jedna jidilli li l-għażla ta' Monsinjur Kakija bħala ir-reċevitur tal-midalja ġieħ l-Akkademja għal din is-sena kienet waħda għaqlija u mistħoqqa. Aktar qabel semmejt il-ktieb ħabbew l-ilsim Malti wieħed mill-kotba tiegħu. U appuntu jitilli li Monsinjur Kakija se jirċievi dan il-premju għax tassew ħabb u għadu jħobb l-ilsim Malti. U l-mertu tiegħu ikolli ngħid ikompli jikber għax tul dawn is-snin kollha Monsinjur Kakija ħadem b'umiltà kbira mingħajr daqq ta' trombi u mingħajr qatt ma ħalla l-vanaglorja ta' mieħ. Għalhekk f'isem l-Akkademja nifraħlu. Proset Don Lawrenz. Issa nistieda lill-eċċellenza tagħha biex tagħmel l-investidura. Bernard, jekk trid erġitla. Kelmtejn żgħar l-ewwel netta ringrazzjament. Eċċellenza, Sinjura President ta' Malta, Sinjuri, minn qalbi nixtieq niżżiħħajr lill-Kunsill tal-Akkademja tal-Malti u lill-membri tal-ġurija u lil dawk li ħadu sem f'dina l-għażla tiegħi għal dana il-ġieħ kbir tal-Akkademja tal-Malti. Nirringrazzja lill-eċċellenza tagħha, il-President ta' Malta li laqgħetna hawnhekk fid-dar tagħha u li aċċettat li tmexxi dina iċ-ċerimonja. F'din l-okkażjoni ma nistax ma niftakarx f'dawk kollha li fetħu t-triq għall-istudju u għall-kidba tal-ilsien Malti. Nibda minn De Soldanis u Vassalli
u nasal sa dawk il-qalbenin illi bħallum sewwa f'din il-ġurnata 97 sena ilu inaqdu fl-imkien u taw bidu għall-laqda tal-kittiba tal-Malti illi mbagħad bdiet tissejjaħ l-Akkademja tal-Malti. 50 sena ilu aħna waqqafna l-moviment Awmin letterarju. U minn dak iż-żmien law rajna ħafna frott bnin ta' kitba letterarja bil-Malti. Rajna wkoll żvilupp f'dan iż-żmien tal-lingwistika Maltija. Iżda dan kollu m'għandux jaqtana mill-eruq tagħna. Għalhekk inħeġġeġ lill-membri kollha tal-Akkademja u lill-poplu Malti kollu kemm hu sabiex jekk Alla jrid 3 snin oħra niċċelebraw kif jixraq l-ewwel ċentenarju tal-Akkademja tal-Malti. Jalla ikunu festi sbieħ imma fuq kollox ikomplu jsaħħu l-imħabba tagħna u tal-Maltin lejn dan l-ilsien għażiż tagħna. Grazzi ħafna.
Grazzi lil Monsignor Lawrenz Kakija. X'idea tajba kienet li ġiet lill-Akkademja li kull sena tinġabar biex kif jixraq tippremja lil min tul ħajtu kollha kien tant iddedikat biex jara il-sinartu miġjub u indukrat. Jien ngħid li wara kollox il-sinna ix-xurtjat. Għax wara tant sfortuni għadu maħbub u stmat. U jekk iva huma ħafna il-Maltin li jiexħduh, wis iktar il-qalbina li dlonk jiddefenduh. Il-lejla l-Akkademja minn fost tant nies għaqlin għażlet lil dan ir-raġel illi għal bosta snin ħadem għal ġid tal-Malti, ħadem fil-Kwiet, fid-Dell. U qed poġġih qudiemna ħajkun bħala mudell. U naħseb li l-koll taqblu ma nkunx qiegħed niżbalja jekk ngħid illi ħadd daqsu ma ħaqqu dil-medalja. Kelmtejn talbuni nagħmel biex lilu nagħti qima. U kif diġà għandu ngħidu qed nagħmel dan bir-rima. Jekk ħabib bismu sejjaħlu ma tnaqqaslu l-ebda pens. Għalhekk se ninsa t-titli u nsejjaħlu Lawrenz. Lawrenz raġel bil-għaqal. Lawrenz ibbilanċjat. Bennej għaqli tal-sinna, għallim id-dedikat. Lawrenz raġel zebbuġi, nisel in-nies denin. Jien wu għal-kem jien nofsi, it-tnejn minnhom ġejjin u kemm aħna kburin. Lawrenz ħabib ta' veru, fil-hemm appoġġjatik, fil-Kwiet minn wara darek waħdu jixet għalik. Nixtieq li dan ir-raġel li tant ħadem fil-Kwiet illum jippermettilna li ntuħ 3 tifħiriet. U attenti, kull tifħira għalina tkun tagħlima li minna nieħdu aħna u ntuħ din it-tislima. Tal-ewwel li f'żożitu fost tant prospetti sbieħ, minn tant karrieri l-elxu u għażel l-iktar sħiħ. U fuq kull xogħol ieħor li kien għalih għażiż, għażel li jaqdi l-ajru, għażel li jsir qassis. Għażla li baqa' jozza fix-xogħol ta' arċipriet u Monsinjur imma għażla li lilu żgur li swiet għax għalija kellu jwarrab tant ħolm u tant ġibdiet. U hawn it-tieni tifħira li fis-sariet xitwin wara li qiegħda dmiru lejn Alla u l-bnedmin, Lawrenz ma kienx jintefa' f'xi xogħol li Alla l-flus, imma bil-kodba mdawwar jinbidel fi studjus. Studjus li jħobb il-sienna bit-telfa ta' namrat. Imma f'din it-telfa tiegħu jaf jibqa' bilanċjat. U meta kien imdawwar bil-ġlied u bit-tpeċliq, u żamm il-pass tal-għaqal u bih u rina t-triq. U jien kultant nistaġeb kif bla maħa u nuri lil dan l-sin tant żejnu daqs l-aqwa professuri. Daħal fil-ġrajja mbeda tal-ilsna is-semin biex juri mnejnu mnissel l-sin tagħna l-Maltin. Għalih studja anke l-Arbi u xi djaletti tiegħu u mar ukoll ifittex lil min kien tħabbeb miegħu. Kaxaru u Dzinu, Soldanis jew vassalli kakija kollha darhom bi kwietu l-ħadd ma jħalli. Meta l-Maltin kien darhom dar fuq il-barranin li msieken kull ma għamlu ħabbu l-sin il-Maltin. Beġer, Xrienz, Bonelli, Stumme u Brokelman, Dessulavi u Sutcliffe, f'min baqa' jaqbad dan. Anke l-vassalli Alep fil-Malti mill-Latin u l-De Soldanis xeba waħħallu x'waħda din. F'bosta kitbiet imxerda fil-kodba u fil-ġurnali tagħna studji fuq ħafna punti grammatikali. L-imbagħad ġabarhom kollha biex ikunu lna gwida f'opra illi sejħilha bl-isem Grammatika Ġdida.
Monija bosta noti u osservazzjoni friska donnu li rrid jgħidilna li xeba bl-istess diska. Membru tal-Akkademja li ħadem bla tifħir u ftit għadhom jiftakru kemm sewa fit-twejjir. Imma t-tielet tifħira taqgħet lil ta' qabilha għax din il-ħidma kollha Lawrenz kien qed jagħmilha u la l-ġieħ u l-glorja u la l-qiegħ tal-flus. Bot minnu li jistana jew illi jsir famuż, fi ħsiebu kellu dejjem minn dak li rċieva hu jgħaddi kemm jista' l-ajru. Dini li sbaħ virtu. Mal-min kellu 2 sodi li bjom qatt ma jfalli, fis-sema kellu l-Kristu u fl-art lill-kbir vassalli. Lill-poplu tagħna sajjem newwillu kodba ħfief, juruh il-ġid li għandu, jgħalmuh ma jkunx tellif. Fost dawn hemm bosta artikli li ħarġu qajla u l-ħajja ta' Vassalli u dik ta' Duncan Bsajla. Lawrenz ħadem bil-bosta, fis-skiet u bl-umiltà, jalla kull wieħed minna jifhem dil-verità. Lawrenz mhux bħal tsunami ħallina l-kol marqin, l-effett tat-tagħlim tiegħu bħarxiex fil-jiem xitwin. Irxiex li għadu sejjer, u aħna għadna qaċċanin. Lawrenz, kompli niddina b'tant xogħol jiddebin. Grazzi tal-ħidma tiegħek, grazzi ta' tant terf bnin, kif qatt nistgħu nroddulek, iħallsek il-bambin. Kolla drawni, jiselmuli kull jum, saqajja id-dajfu illum, bil-kem għadni noħroġ maluqa ġew u li tkelli 10 din l-adba insew min wara storja bħal minu għaddej dan wiċċi mkemmex imnaqqax biżmien qed jixed l-istejjer li naf jien bħattib ħit imqaxxar li hawn mal-ħitan fil-vojt tal-irkejjen, fil-vojt tad-dar, ma narhom qatt b'nemes, u żmien jibqa' dej il-monotonija, ma naqtaħħa b'xejn, iżda meta l-bira ħassejtni ħażin. ġabru fid-dar ġew maġlin min wara l-ħasira bħal ruħ qed nistenna hawn waħdi f'dil-ħajja bejn infernu ġenna insebbeġ għajnejja kuruna fl-idejn kull post għandha storja bħal minu għaddej tbaxxew nislu ħdejja qabduni minn dirajja tefawni ġewwa kaxxa u raw x'ħallejt warajja bħal nemel ġarrew kollox ġol bejta bla dewmien u jiena nerġajt
jitolbu għan ruħi iżda anke issa jinsabu maġlin. Sellem il-kulħadd, ma stax nfisser kemm inħossni onorata u privileġġjata kull meta l-Akkademja tal-Malti tagħżel biex ittella xi lejla jew avveniment bħal tal-lum ġewwa wieħed mill-palazzi. Fejn fil-fatt huwa xieraq li l-Akkademja tal-Malti tfakkar u ttella biex inkomplu narfu u nifirħu u kultant ukoll nemozzjonaw ruħna dal-kobor tal-ilsin tagħna. Illum huwa avveniment annwali li l-Akkademja oġoba it-tella ġewwa t-tieni dar tagħha. Illum jiena San Anton, il-Palazz San Anton nqisu bħala t-tieni dar tal-Akkademja minħabba li fil-fatt għandha sede fil-librerija ta' dan il-palazz. Librerija li jiena ħossna ħafna gburija biha għax inħoss li ġibna r-ruħ ġol Palazz San Anton imma aktar minn hekk ukoll ġibna lill-Akkademja tal-Malti propju bħala il-kuratur ta' din il-librerija li nittama tkompli timtela bil-kodba ħalli tkun tassew librerija fejn nagħtu ġieħ lil sintana, fejn napprezzaw il-kittieba tagħna, fejn nuru l-kapaċità ta' ġensna. U propju dan, Monsignor Lawrence Gatt, irrid ngħidlek grazzi fisem il-poplu Malti Wawċi tal-ġid kbir li għamilt lil ġensna b'kitbietek ta' dal-arfien, ta' dal-kobor tal-sin tagħna uniku fid-dinja, ta' dil-gżira daqs naqra f'nofs il-Mediterran li ħafna drabi fuq il-mappa blaqqas bistider imma għandha dal-sin li jaxxaqna, li jimlinna qalbna b'sens ta' ferħ imma aktar minn hekk li jagħtina dil-identità unika. U rrid nagħtik ħajr għaliex kittiba bħalek bla dubju ta' xejn il-ġid li għamiltu lil ġensna huwa birwis, ġifier il-medalja tad-deb tal-Akkademja huwa biss turija żgħira ta' dak il-kobor li inti wettaqt. U allura Dr. Kassar nittama li dak li jettinna fil-bidu li tal-premju u d-dilemmiet li jaw jekk għandix nagħtu premju jew lej, jiena naqbel ma' dawk li għandna iva nagħtu rikonoxximent, narfu lil dawk fostna li jkunu għamlu tanġit u speċjalment li jkomplu jfakru jżommu ħaj l-identità ta' pajjiżna. Il-lingwa tagħna tiddistingwina. Il-lingwa tagħna hemm min jgħid għax ma ssibx il-kelma, għax ma fqira fil-vokabularju, ma mu veru xejn. Probabbilment huma dawk li jażlu li jfittxu it-triq il-qasira flok jarblu ħalli jsibu il-kobor u l-ġid ta' din l-identità li l-lingwa tagħna li tagħti lil ġensna. Grazzi ħafna Monsignor Lawrence Gatt, grazzi ħafna l-Akkademja Kakija, qed ngħidu Gatt, skużani. Monsignor Lawrence Gatt, Kakija. Monsignor Gatt qed niftakar Lewis. Monsignor Lawrence Kakija. Grazzi ħafna ta' dal-ġid kbir li għamiltinna ġid li ma ħajjintilef qatt. Nirringrazzjak.